I'm here to announce the completion of our withdrawal from Afghanistan and the end of the military mission to evacuate American citizens, third country nationals, and vulnerable Afghans. Kien il-Kap Kmandant Ċentrali Amerikan, il-Ġeneral Frank Mc Kenzie, li ħabbar li l-Amerika rtirat il-forzi tagħha kompletament mill-Afganistan, 20 sena wara illi invadiet il-pajjiż wara l-attakki li kienu saru fil-11 ta' Settembru. L-aħħar titjira mill-ajruport ta' Kabul saret minuta qabel ma qaleb l-aħħar jum ta' Awwissu. Din saret taħt sigurtà stretta wara li fl-aħħar jiem saru żewġ attakki fuq l-operazzjoni tal-evakwazzjoni li ħallew numru ta' persuni mejta fosthom tfal. Kien il-Ġeneral Chris Donahue l-aħħar Amerikan li tela l-ajruplan wara li assigura li truppi kollha tiegħu huma siguri qabel ma titjira bord C-17 telqet minn Kabul. Fl-indirizz tiegħu il-Ġeneral Frank Mc Kenzie qal li truppi Amerikani ma rnexxilhomx joħorġu lil kull Afgan li xtaq jaħrab mill-ħakma Talibana. Mc Kenzie tenna wkoll li din kienet tkun impossibbli anke jekk it-truppi Amerikani damu aktar fl-Afganistan, hekk kif iddiskriva din is-sitwazzjoni bħala waħda qiebsa. Huwa stmat li bejn 100 u 250 ċittadin Amerikan ma waslux sal-ajruport fil-ħin. Hekk kif it-Taliban dew jirrifjutaw milli ħalluhom jgħaddu mit-toroq li jagħtu għall-ajruport li kienu fil-kontroll tal-militanti Talibani. Lejn tmiem l-operazzjoni tal-evakwazzjoni li kellha data ta' skadenza sal-lum, it-Taliban għamluha diffiċli u bdew jirrifjutaw li jikkooperaw. Intant matluq tal-aħħar ajruplan militari Amerikan, it-Taliban isparaw tiri fl-ajru bħala ċelebrazzjoni f'Kabul, hekk kif dawn qalu li huwa mument storiku hekk kif skonthom l-Afganistan kiseb l-indipendenza sħiħa. Filmati li tpoġġew fuq sit ta' propaganda ta' Taliban jidher kelli mal-grupp jirringrazzja lil militanti tax-xogħol li jagħmlu filwaqt li ferħilhom tal-li kisbu l-indipendenza. Fl-indirizz tiegħu lejn il-militanti l-kelliem qal li x-xewqa tat-Taliban hija li l-pajjiż ma jerġax isib ruħu maħkum filwaqt li sostna li l-grupp irid il-paċi fl-Afganistan. Intant dalgħodu bosta Afgani għamu ansjużi dwar il-futur tagħhom, hekk kif illum wara 20 sena għamu mingħajr il-preżenza ta' truppi internazzjonali f'pajjiżhom.